Malli wasanna fil-post sibna xena li tixxukjak kien qisu seħħ tsunami. Fil-pjazza kien għadu qed jidwu l-ajjat u l-biki, nies jiġru keos u ħadit ma' kullimkien. Din kienet l-esperjenza kifra illi għaddew minna żabbarin is-sibt filgħodu meta l-karozza tilfet il-kontrollu baqgħet dieħla għal fuq in-nies illi kienu fuq il-monti. Il-kru ta' Net News wasal mal-ewwel fil-post tal-inċident li kien miżgħud bil-pulizija, ambulanzi, uffiċjali tal-protezzjoni ċivili u bosta persuni oħra illi nġabru f'Misraħ San Ġagbu u t-tabib Jason Bonnici kien min tal-ewwel illi ħareġ jagħti l-għajnuna. Sensazzjoni kienet surreali għax xi ħaġa li qatt ma stennejt li ħanara f'ħajti ma kif naraw li jistgħu jiġru. Però f'dak il-priorità speċi l-anti kien u l-anta minn kien qed jagħti l-għajnuna wkoll huwa x'ġara minn weġġa fejn hija l-problema u fokajna fuq dak li kienet ġara u li nistgħu nagħtu l-għajnuna biex ngħinu l-proxmu tagħna. It-tabib spjega wkoll li f'mumenti bħal dawn huma l-esperti mediċi li jiddeterminaw li ma huma dawk l-aktar fil-bżonn ta' assistenza immedjata. Apparti mit-taħriġ tagħna bħala tobba, bħala spiżjara, bħala infermiera li nagħtu ġudizzju fuq dak li qed naraw, fuq dak li qed nisimgħu xikun ġara u namlu ipotezi ta' seta hija l-problema f'dak il-każ. Għandna l-kelma medika hija triage, nimmaġin tisimgħuha ħafna intom meta titkellmu dwar servizzi ta' emerġenza. Għamilna l-aħjar li stajna, servizzi mbagħad professjonali tal-emerġenza ġew malajr u hemmhekk stajna nagħtu l-aħjar għajnuna li stajna. Bosta żabbarin li tkellmu ma' Net News iddiskrivew ix-xena bħala tsunami kif raw il-karozza is-suq għal fuqhom u tolqot numru ta' persuni illi kienu fi triq. Skont xhieda fil-post jidher illi t-triq illi għadda minna l-anzjan sabiex isuq lejn il-monti tkun one way fil-ħin li fih jarmaw il-bejja bejn is-sitta ta' filgħodu u n-nofsija. Jirriżulta wkoll illi l-anzjan kiser lejn it-triq tal-monti fejn allegatament der illi kellu diffikultà bil-karozza tiegħu. Imbagħad skont dak illi qal lill-pulizija għafas il-gass u mhux il-brejk, b'riżultat illi saqal fuq in-nies.